programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar fejn illum diġà taraw ħanitkellmu fuq prodotti li huwa popolarissimu Malta illi hija l-patata. Mad-dinja kollha popolari. Mad-dinja kollha imma l-Maltin inħobbuha u din naħseb hija partikolari għax din li hija magħrufa bħala l-patata ta' Malta. Ekku li tiġi esportata lejn pajjiżi tal-Ewropa ta' fuq. Meta hemmhekk kun għadu temperaturi iktar kiesħa minn tagħna allura aħna jkollna xort li nipproduċuha qabel ħadd ieħor. Bekk nesportaw dak l-ammont ta' patata. Issa Lin, x'inhi d-differenza forsi trid niżel it-trej, x'inhi d-differenza bejn il-patata din tas-sajf u xekk u l-patata l-oħra? Sewwa, mela, konna tkellimna fuq il-patata tax-xitwa Daryl. Issa din kif qed tgħid inti sew il-patata tas-sajf, għaliex tas-sajf. Tradizzjonalment kienet tinqala qisu għal-ħabta ta' April, Mejju, u anke tiġi esportata dak iż-żmien. Illum l-istaġuni twalu u tibda ftit qabel u l-oħra tiġi referuta bħala tax-xitwa għaliex tinqala qisu għal-ħabta ta' Diċembru Jannar. Issa min jaqlaħa qabel skont meta jiżraħha, imma bekk speċi dak it-titlu. Issa id-differenza tax-xitwa tkun żerrija milli nkunu żammejna mill-patata tas-sajf, jiġifieri produċuta lokalment. Mentri din żerrija li l-patata tiġi esportata, nimpurtawha iż-żerrija tal-patata din li nimpurtaw tkun imkabbra f'ambjent ta' ħamrija sinjur ħafna. Fil-fatt il-kulur tagħha wkoll tidher griża sewdanija, traba tkun sinjura ħafna. Apposta jżommu il-post għaż-żerja tal-patata. U din minna naqtaw it-taqtijat. Mhux tiżraħħa sħiħa bħalma nagħmlu tax-xitwa. Jfisser biex niftehmu. L-ewwel għandek iż-żerrija. Miż-żerrija tikber din minn din terġa' taqta'? Hekk biex tieħu iktar minn pjanta waħda. Jekk tippermettili nurik kif isir il-proċess. Mela, din li nagħmlu infittxu fejn kienet imqabda mal-pjanta oriġinali u biex tibda tqatta u issib il-feles u tqatta l-ewwel taqtija sewwa iddawwara u ssib feles ieħor għajn oħra ngħidula u tqattaħħa wkoll. Dik aħreġ diġà tnejn. Issa baqa' din u ħafna filsa u sempliċement toħroġ tnejn oħra. Dik minn pjanta patata waħda ħriġ terba'. So jfisser minn l-istess waħda ħriġ terba' pjanti. Issa minn dawna minn kull waħda ħad tikber pjanta, kemm il-patata toħroġ minn kull waħda? Le, dik qed tkun profeta biex ngħidlek. Imma biex ittik ħanajdu average ta' kilo huwa normali pjanta waħda tik kilo. Ja fissib patata, varjetà patata, tik patata waħda ikun fiha kilo ta' tanta varjetajiet ta' patata. Issa, għandek l-elementi naqra kontra tiegħek għax dana jekk jiġi ejja ngħidu timradlek bil-ġlata li hu suġġett dak iż-żminijiet. Titlef wiċċ sħiħ. U ma tantx hemm rimedji. Jew inkella l-maltemp. Issa l-aħħar mistoqsija. Wara l-proċessi li niżraw din fil-ħamrija, kemm iddum biex tikber li nistgħu naħżdu u niklu għax jiena dik li interessani taf. Mela, ġeneralment ħan nitkellmu fuq kalkul ta' average. Minn mindu timbed, trid 3 xhur u nofs. Il-pjanta tibda tisfar u tinxef naqra, imma jekk damet biex nibtet, jaf tagħmellek xahar biex tinbet ikun il-temp kiesaħ u x'naf jien. Ma tistax tal-ħawra 3 xhur. U f'liema xahar irridu niżrawha din, nitfgħuha fil-ħamrija? Din tibda tinżera minn qisu hemm min jiżraħha kmieni ħafna f'Novembru, imma mbagħad għandek mill-bidu ta' Diċembru, qisu tibqa' sej Diċembru u Jannar, għandek perjodu twil. Proset, grazzi ħafna tal-informazzjoni. Ċertament, għaw ħafna li forsi ħajpruvaw ħalli dan is-sajf ikollhom ftit patata d-dar u minn biċċa waħda jaf ikollok dak jekk tkun fortunat dak il-kilo u nofs frisk id-dar produzzjoni tiegħek stess. Nirringrazzjakom istennunkom biex terġgħu tkunu magħna programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar.